Dawn ir-ritratti jaħduna lura għad-29 ta' Novembru 1924 meta l-koppla tal-Kolleġġjata Bażilika ta' San Pawl fir-Rabat iġġarfet. L-arkivista tal-parroċċa, Joseph Sherry, spjega li fl-istorja tagħha din il-Knisja kellha 3 koppli. L-ewwel koppla inbniet fl-aħħar tas-seklu 17 u kienet ta' Lorenzo Gafà. Aktar minn 200 sena wara, il-poplu Rabti għamel pressjoni biex il-koppla tkun kompluta għaliex ma kellix lanterna u tqabbad il-perit Carmelo Mikallef li ddiżinja koppla oħra fuq li kien hemm kompluta bil-lanterna. Din tlestiet fl-1920. 3 snin wara seħħ terremot u feġġew 6 konsenturi. Beda r-restawr iżda meta x-xogħol kien għadu għaddej nhar id-29 ta' Novembru 1924 seħħ dak li qatt ma stennew. F'nofs il-lejl sin kwart nistemu ħsies kbar u din il-koppla ikkrollata l-isfel, magħha ħadet 3 soqfa tal-kor u 2 kappelluni, baqgħet nieżla sal-Kennierja u għamlet ħafna ħsarat, ġifieri kisset l-altar tal-Maġġur, it-titular, l-altari tal-ġnub. Insomma, kienet disgrazzja kbira fajnejn il-Rabtin, illi sada kien għar, mhux Rabtin biss, Malta kollha kien għadhom ma rawx knisja distrutta, għax il-gwerra kien fadlilha madwar 16 sena. Ir-Rabat ingħaqad Oċċa biex inġabru l-fondi u l-Knisja titnaddaf mit-terrapien, jitwaqqa dak li kien fadal mill-koppla u timbena oħra mill-ġdid. Fi żmien sentejn il-koppla l-ġdida b'disinn tal-perit Robert Gallia tlestiet. L-Arċipriet, il-Kanonku Joe Mizzi, jispjega għaliex seklu wara din il-ġrajja qiegħda titfakkar bħala grazzja. Kieku din il-waqgħa tal-koppla seħħet fil-ħin tal-Qudies, fil-ħin li jkun hemm min nies fil-Knisja, kienet tordom u toqtol ħafna nies. Għalhekk aħna din nsejħulha grazzja wkoll. U hija grazzja wkoll għaliex bil-għajnuna u s-sem ta' ħafna, bis-sapport ta' ħafna nies u ta' ħafna għajnuna, din il-koppla mbagħad reġgħet saret. Il-ġrajja tal-waqgħa tal-koppla tar-Rabat tinsab Murija Furja fil-Mużew Jakurt, b'ġabra ta' ritratti, dokumenti u oġġetti. Il-wirja tibqa' miftuħa sal-10 ta' Diċembru u qed issir b'kollaborazzjoni mal-Arkivju Nazzjonali, l-Arkivju tal-Katedral u l-Gazin San Pawl Banda kontu Ruġġieru.